Għalkemm kien ilu jipprova jkaxkar saqajh, il-gvern ta' Joseph Muscat kellu jbaxxi rasu jaċċetta li jimplementa t-tibdil li proponietlu l-Kommissjoni Venezja, propju kif kienet ilha tgħidlu l-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt li kien qed jindirizza folla numeruża fil-każin tal-Partit fiż-Żurrieq, fejn tkellem dwar l-isfidi li d-demokrazija f'pajjiżna qed tiffaċċja tort tal-Gvern Laburista. Il-Kummissjoni Venezja wkoll tkellmet ċar fost oħrajn dwar ir-ruoli konfliġenti tal-Avukat Ġenerali. L-Avukat Ġenerali illi f'kull kawża li kien hemm kontra il-Gvern jew esponenti tal-Gvern jibqa' jappella u jieħu pożizzjonijiet biex il-ġustizzja ma sseħħx. Adrian Delija qal jew Bonnici tkellem dwar il-liġijiet li jsaħħu d-demokrazija bħal pereżempju l-liġi dwar it-tneħħija tal-preskrizzjoni dwar il-korruzzjoni, imma ma qalx li ma kienx hemm anqas każ wieħed li tressaq il qudiem. Vera, għamel din il-liġi l-Gvern, ma qalilniex però, ma ffakkarniex però illi ma kienx hemm każ wieħed li hu wieħed illi twassal il qudiem. Kien hemm il-każi lampanti fosthom dawk dwar il-commissions fis-17 Black illi l-Gvern baqa' sieket dwarhom u m'għamel xejn sal-lum. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla li minkejja l-Gvern ftaħar li daħħal liġi dwar id-donazzjonijiet lil partiti politiċi, fl-istess waqt ma semmiex id-donazzjoni li Joseph Muscat, il-Prim Ministru, għamel lil Joseph Muscat il-mexxej Laburista meta l-Australia Hall għaddiet mingħand il-poplu lil Partit Laburista. Semma kif il-Ministru Bonnici ftaħar li biddel is-sistema dwar il-ħatri tal-ġudikanti, iżda l-imħallef emeritus Giovanni Bonello għadu kemm ta' ċanfira l-Gvern għas-16 minn 17 il-ħatra li saru reċenti u li kellhom del politiku. Il-Ministru Bonnici li jiftaħar illi biddel u daħħal liġi dwar il-ġudikanti. Meta għadkom kif rajtu fil-ġurnali dak illi qal l-emeritus imħallef Giovanni Bonello fejn pratikament mhux ħasla jagħti imma lista skandaluża illi dan il-Gvern għandu bħala rekord. Dawn l-affarijiet għal Adrian Delija iseħħu biss f'dittatorjati. U sista li jekk il-Gvern irid jagħti sinjal ċar ta' rida sinċira u jsaħħaf verament id-demokrazija, għandu jreġġa' lura l-liġi li tħalli l-membri tal-Gvern ipoġġu fuq wordijiet. Adrian Delija staqsa kif Gvern li suppost u taħt skrutinju tal-Parlament ikollu l-membri tiegħu ipoġġu fuq dawn il-bordijiet. Tenna li allura huwa fidejn il-poplu li jwassal il-messaġġ lill-Gvern. Baqa' biss arma waħda li tista' tintuża fis-salvagwardja tad-demokrazija. Huwa l-vot. Dik hija l-iktar arma effettiva u prezzjuża li għandna. Kull wieħed u waħda minnkom li qed tisimgħuna li qegħdin id-dar li qed issegwu dak li qed jiġri f'pajjiżna, għandkom leħen, għandkom vot. Għandkom is-saħħa ta' persuna waħda kontra gvern li kiber wisq. L-aħħar bastjun tad-demokrazija li suppost li huma l-qrati, il-Gvern ħatafhom ukoll taħt idejh. Għalhekk Adrian Delija qal li l-poplu permezz tal-vot tiegħu fil-25 ta' Mejju u l-unika salvagwardja għad-demokrazija. Il-Minority Leader fiż-Żurrieq Pier Farrugia qal li dawn kienu 5 snin ta' ħidma għal kumitati amministrattivi bħal dak ta' Bubaqra, iżda l-Gvern ma jridx li dan il-kumitati jibqgħu jaħdmu u ħadd deċiżjoni li jneħħihom. Dan ifisser li l-Gvern irid joħnoq il-vuċi tal-poplu u jrid jieħu kollox f'idejh. Michael Briguglio, kandidat tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, qal li minkejja li l-Gvern xeba jiftaħar bis-surplus f'Malta naqsu l-pagi u hawn nies li qed ikollhom iħallsu l-kontijiet tad-dawlu l-ilma bid-dejn. Briguglio tkellem ukoll dwar l-ambjent u qal li wara li Joseph Muscat kien xeba jgħajja dwar il-fabbrika tal-kanċer, illum għandna r-raba l-ar kwalità tal-arja fl-Ewropa.